Nilqawkom eżiż aħwa Maltin u għawċin madwar Malta u għawdex, YouTube, Facebook u televizjoni. Nilqawkom il-lejla fostna. Eja nitolbu u minn qalbna niftħu qalbna għal-kelma tal-mulej. Halleluja. U stenna sal-axħar ta' dan il-messaġġ. Jekk għal-bidu jibda jitċalenġjak, stenna sal-axħar tal-messaġġ. Ejn nitolbu. Misi Qadis, ingrazzjawk ta' dan il-privileġġ li aħna nistgħu nisimgħu il-kelma qaddisa tiegħek. Għatina qalb għalik, għatina għarfin, għatina revelazzjoni tal-kelma tiegħek. Biex dak li nisimgħu ma jgħaddix minn widna u joħroġ mill-oħra, ma jisib refugju, jisib qalb għaċċana għal-kelma tiegħek. Mulej grazzi tal-Ispiritu Santu li jkompli għallimna jifsħilna qalbna u għajnejna. U grazzi li għattu għatik ta' marġa nkunu l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fi ktib ta' Mattew 27. Għadna kif bdejna April. ħafna April jgħidulu April Fools. Ma nafx eżattament għaliex fi tradizzjoni jgħidulu hekk. Imma ġifieri dan huwa x-xahar tal-boloħ. Però naħseb mhux xahar biss. Naħseb is-sena kollha. Mattew 27, vers 27. Minu l-blaħ? Minu l-blaħ? Fid-dinja hemm ħafna boloħ. Infatti, ħanħares lejkom, ħarsu lej xi qed ħares lej xi ħadd tibla. Titlaqx għalissa, please. Tuħux għalik għalissa. Għal dawk li intom kollha fuq televizjoni, int iblaħ, jew bela. Għal dawk li intom fuq Facebook, intom boloħ. U ovvjament ċud minnkom qed tgħidu int iblaħ ukoll. Naċċetta. Problema sa xtip ta' blaħ. Ewwel net ħammorru naraw minnu l-ikbar iblaħ. L-ikbar iblaħ. Mattew kapitlu 27. Jisi hemm żewġ punti di vista. L-iblaħ li jgħidlu l-iblaħ il-mulej u l-iblaħ li jgħidlu l-iblaħ id-dinja. L-ikbar iblaħ inhu. Mattew 27, vers 27 jibdek. Imbagħad is-soldati tal-gvernatur ħadu lil Ġesu fil-pretorja u ġabru qudiemu lil sħabu kollha. Sħabhom kollha. Neżawh u xeħtu fuq mantara aħmar skur. Edulu fuq rasu kuruna minn suġa mix-xewk u qabżba fidu il-leminija. Inxteħtu għarkubtejhom qudiemu u għadu jiddiħku jizzufjettaw bih u jgħidulu Islim għalik sultan tal-lut. Bes ulu f'wiċċu, ħadulu l-qasba minn idu u bdew jagħtuh bil-qasba fuq rasu. Mbagħad wara li għaddew biz-żufjet għaddew, ġifieri bdew jattrattawh ta' iblaħ. Neżawlu l-mantar u xedulu wajġu. Issa, ovvjament, di qed ngħidulkom di mill-punta di vista tad-dinja. Ġesu kien l-ikbar iblaħ. Mill-punta di vista tad-dinja, is-soldati ir-Romani, ir-reliġjużi, trattawh ta' iblaħ. U hawnhekk hekk qed tirreferi għaliha l-Iskrittura li bdew jiżżufjattaw jitmejlu bih. Inkoraġġi ruħek.
Xi tfisser iblaħ. Sew fil-Greku, sew fil-Hebru, il-kelma ibraħ ġeja mill-kelma moros, jew nkella moron. Ġieli smajtu xi ħadd jgħidlek ja moron. L-Ingliżi għalment you're a moron. Moron. Moros. Li ġfejja tfisser bla sens. Li tfisser li minn int bla erf. Tinsewx li hemm żewġ tipi ta' erf. Hemm l-erf tal-Alla u hemm l-erf tal-bniedem. Imma lil Ġesu ittrattaw bħala l-ikbar bla id-dinja. U fajna id-dinja sal-lum il-ġurnata ħafna minn nies għadu jħarsu lejn Ġesu u għalkemm jgħidu kemm kien raġel tajjeb u għalkemm jgħidu li jgħidu li jagħmel ħafna ġid, però ħafna minn nies xorta għadhom iħarsu lejn Ġesu bħal bla. Għax jgħidu ma da taf kemm intqajt ma' nies fil-ħati tiegħi jgħidu li ma Alla kellu bżonn jagħmel da kollu. Dibluha. Infatti l-Iskrittura tgħidlek l-ewwel Korintin kapitlu 1 tgħidlek il-Vanġelu huwa bluwa. Il-Vanġelu huwa bluwa. Il-bniedem xi jrid. Biex insalva? Għid li x'għandi nagħmlu u nsalva. Imma l-Bibja tgħidlek fl-ewwel Korintin kapitlu 1 u anke 2 tgħid li Alla għażel ix-xandir tal-Vanġelu li huwa bluwa l-bniedem. Li inti tmur tgħid li Ġesu Kristu li ben tal-ħaj imut għal nies midimba u n-nies għad-dinja. X'tib ta' bluwa hi? Fl-ewwel Korintin 4, morru hemmhekk, l-ewwel Korintin kapitlu 4. Min vers 8, intom ġa imxebbejn, intom ġa stanejtu, is-saltnu minn arna, jalla saltnu. Qed jgħid Pawlu l-Apostli, ħalli nsaltnu aħna wkoll magħkom. Jien naħseb li lilna l-Apostli Alla xeħtna għall-aħħar wara kulħadd bħalli kieku talaqna għall-mewt. Għassirna spettaklu tad-dinja. Għall-anġli u għall-bnedmin. Aħna boloħ minħabba fi Kristu Ġesu. Aħna boloħ. Kawa minnkom kull fil-ħodu tikklejmja dik l-Iskrittura. Aħna boloħ għaliex boloħ? Għal Kristu, minħabba fi Kristu Ġesu. Intom għaqlejn fi Kristu, aħna dajfa. U intom qawwija, intom nies bla ġieħ, aħna bla ġieħ. Intom nies tal-ġieħ, maħna bla ġieħ. L-Apostli ġew imsejħa boloħ u ġew it-trattati ta' boloħ mid-dinja. Mid-dinja lilek u lili id-dinja tarana boloħ. U sewwa tagħmel għax hekk intom boloħ. Xi ħadd jgħidlek iblaħ, u għalik, qed jgħidlek x'dak li jgħid Alla stess. Anzi, Jalla jgħidlek iblaħ, jew tgħidlek iblaħ, għax jisħoqlok li tkun tassew tissejjaħ iblaħ. Mill-punto di vista ma tad-dinja. Jekk id-dinja tgħidlek iblaħ, dak hu nur. Jekk id-dinja tgħidlek iblaħ, inti blaħ. U ħafna tgħid li oħra, waħda minnhom il-komuni brainwashed. Imma it's okay. Dak huwa xtejt id-dinja. U meta d-dinja tgħidlek intom qatta boloħ, u dejk u b'difraħ bħal iblaħ. Halleluja. Tipprovax tispjega għaliex inti blaħ għal Kristu. Dinja parti mill-istorja. In-nies jitqu bik, jiżżufjettaw bik. Ovvjament jiena wieħed mid-champions tal-boloħ ta' Malta. Gazzetti sħaħ għamluni fuq faċċata.
televizjonijiet, programmi, news, halleluja, fresh hour, first hour, last hour, kollox. News ta' fil-ħodu, news ta' fil-ħġija. Halleluja. Eżatt. Amen, amen, amen. Romani kapitlu 8. Marru hemm eżaħwa. Romani 8. Thank you, Lord. Verse 17. Dak li d-dinja tħares u tara f'Ġesu, dak li d-dinja tara fik. Illum hawnhekk our brother, il nostro fratello, ha detto qualcosa. Infatti ho letto anche questa mattina. Infatti l'uomo ħuna għal xi ħaġa li għedna kif rajt il-lejla. Illum, dal-għodu. Li aħna idejn Ġesu. Aħna nirrepreżentaw il-Ġesu. Mhux nippretkaw il-Ġesu. Aħna suppost nagħtu xhieda b'ħajjitna lil Ġesu. U min jara l-Ġesu fik, mill-lat, il-punt di vista ta' dinja, ħajjara kiblaħ lilek. U mhux ħajf mewk. Infatti, imkien inti binti msejħ fi skrittura biex toqgħod fehmhom. Għalhekk Ġesu ma qalx morru u argumentaw il-Vanġelu mad-dinja kollha. Morru x'andru. Min ħajemmen? Min ma jemmenx. X'andar, mhux argumenta. Amen. Dak li Ġesu sofra għalik u għalija, dan nafuha aħna l-maġġoranza tan-nies jafuha. Sofra bħal wieħed iblaħ li dak li kienet jagħmel ma kienx qed jagħmel sens. Fajnej l-għadu, fajnej id-dlamiet. Kienet bluwa. Fit-tieni Korintin, morru hemmhekk, aqbiż di Romani, morru t-tieni Korintin 12, xejn Pawlu hawnhekk t-tieni Korintin 11. Tieni Korintin 11. Mbagħad taraw waħedkom Romani 8 minn vers 17 sa 18. Tieni Korintin 11. Ara x'jgħid Pawlu. Jekk Ġesu sofra, aħna nsofru miegħu u bħalu. Ħa nagħmel parantesi. Il-Kristjan ma jsofrix bħad-dinja. Is-sofferenza tagħna mhix is-sofferenza bħal tad-dinja. Id-dinja ssofri mod, il-Kristjan isofri mod ieħor. Aħna nsofru s-sofferenza ta' Kristu. Id-dinja ma ssofrix is-sofferenza ta' Kristu. Id-dinja ssofri s-sofferenza ta' dnub u tax-xogħol tal-għadu, tad-demonju. Imma t-tieni Korintin kapitlu 11, vers 21, bajb għalija ngħid li minn daqshekk aħna konna nies bla ħila ta' xejn. Imma biex nitkellem ta' iblaħ, f'dak li ħadd ieħor jagħmel wiċċu, nagħmel wiċċ jien ukoll. Huma Lut. Jien ukoll. Huma Żraelin. Jien ukoll. Huma nisel Abram, jien ukoll. Imma huma ministru ta' Kristu, jien ħanitkellem ta' bla. Kemm il-darba Pawlu jgħidha dal-kliem u kemm il-darba inti tħossok qabli qed tgħid kliem li jinstemaw ta' boloħ. Ġieli ħasejtkom boloħ. Ġieli ħasejtkom ta' bla. Dak għax ta' bla. Alleluja. Grazzi mulej. Però mbagħad hemm tip ta' ibla ieħor. Jisir, ħafna jaħsbu li d-dinja, minnu ta' d-dinja ju minn ir-reġett tal-Kristu jaħsbu li aħna biss boloħ. Aħna boloħ u kontenti li aħna boloħ. U fajna id-dinja l-oran ġu boloħ iktar. Imma mbagħad id-dinja huma boloħ, indannati boloħ. Aħna boloħ imberkin. Min jirreġett tal-Kristu huma boloħ misħotin.
Fil-ktib tas-Salmi kapitlu 14 vers 1 u anka Salmi 53 vers 1 jgħid hekk ara. Jgħid li blaħ jgħid. Li blaħ jgħid. Alla ma jeżistix. Alla mhux veru m'hemmx Alla. L-ebda bnidem sensieħ jista' jgħid li ma hemmx Alla. Għax biex inti temmen li ma hemmx Alla tkun fiex tifittixt. L-arfin kollu kull imkien u spiċċajt wara li taf kollox, dak kollu li tista' ssir tafu, issir tafu kollu. Spiċċajt u skoprejt li m'hemm xejn. U dak ħadd ma jista' jklejmih fid-dinja. Però llum ħantikom lista min huma l-boloħ issa mhux fajnej id-dinja, min huma l-boloħ fajnejn Alla. Taf x'inhi l-verità? Kulħadd hu iblaħ. Però min hu iblaħ mod u min hu iblaħ mod ieħor. Issa fl-aħħar għażel int x'tip ta' iblaħ tkun. Jalla tkun l-iktar iblaħ. Fis-Salmi 74 morru hemmhekk. Salmi 74. Ħantikom xi punti, infatti jekk intom trid taqraw ħafna fuq il-boloħ, apparti li taqraw il-Vanġelu, aqraw ħafna l-Proverbi. Proverbi naqrahom kuljum, jien naqrahom xi 26 sena l-Proverbi kuljum. Il-Proverbi jitkellmu ħafna fuq il-boloħ u dak ma taqrahomx biex iktar issir blaħ. Avolja, tista' ssir ħafna iktar blaħ. Proverbi 74, le xed ngħid Proverbi 74, Salmi 74. Salmi 74, għax naqra s-Salmi wkoll. Salmi 74, vers 18. L-Iskrittura tajda l-klim. Ftakar mulej kif qiegħed ikasbrek l-għadu, kif il-boloħ qegħdin iżebilħu ismek. Tiftakru f'Eżodu kapitlu 20 vers 7? Maltin u għawġin, nisimgħu sew. U intom li qegħdin taf x'tgħidu Eżodu? Tgħid li min iżeblaħ ħanamela amplifikata. Jidaj. Isemmi l-isem tal-mulej għal xej, għal zuffiet, bat jagħmillu bix-xenxilli kollha, Alla jgħidlek you are a fool. Int iblaħ. U l-Bibja tgħidlek tant int iblaħ li minflok qed issejjaħ l-Alla biex jgħinek, int qed iġġib fuqek iktar kastik. Għax l-Iskrittura tgħid li ma jistax isemmi l-isem tal-mulej għal żuffiet għal xejn u mingħajr kastik. Hekk tgħid l-Iskrittura. Issa għal dawk li intom tgħidu jiena taħt il-grazzja, anke jiena taħt il-grazzja. U til-grazzja, Alla taħt il-grazzja biex ma tidnibx, mhux biex tidnib u tagħmel li trid. Mhux biex inti toqgħod titkellem baxx u tidaj la sa tinsemmi di. U għaddejn. Jekk inti tittejx taħt il-grazzja, kuljum tittejx taħt il-grazzja, titkellem kliem tal-grazzja, ma sax tgħix taħt il-grazzja u titkellem kliem taħt il-liġi. Qed tifhmuha? Halleluja. L-Iskrittura tgħidlek aktar biċ-ċar li dawk li jagħmlu hekk, infatti għadni qatt ma rajt persuna waħda li tidaj u għandha l-kuntentizza f'ħajtha. Laqqas waħda f'ħajti. Allura biex tikkonferma l-Iskrittura min jidaj u jsemmi l-isem Alla fil-mulej, Alla tal-mulej fil-batal għal xej, għal żuffiet u għal ksuħat, letteralment issir indannat. Indannat fisser inti għandek il-kundannat Alla fuq rasek. Anke jekk tiġi l-fellowship. Jew tmur il-Knisja, jew tmur teħlisa. Alleluja. Amen. Iblaħ ieħor. Proverbi 12. Proverbi 12. Vers 15. Triqtu l-iblaħ jara tajba. Imma l-għaref jieħu parir ħadd ieħor.
Jiġifieri wieħed minn dawk in-nies li taħseb li x'taħseb int huwa tajjeb, kif tgħix inti huwa tajjeb, dak li tagħmel inti dejjem huwa tajjeb. Mhux qed ngħidlek għal min qed jgħix għal Kristu, qed nitkellem nies li jgħixu. Li jiġifieri huma jaħsbu li huma tajbin, ħafna drabi l-bniedem din intaqa' magħha ħafna. Biex iħossu tajjeb u biex hu jara kemm hu tajjeb, qabel ilu ma għallinnu nifsu ma xi ħadd tar minnu. Jiena tajjeb ħdej dak speċjalment. Dak l-Iskrittura sejaħlu iblaħ. Darba kien hemm żewġ aħwa. U daw kienu għatiji, kienu ma jagħmlux falla. Imma qabel ma miet ħuħ, għallu please għamilli qudies. Għamilli ridifna għamilli fi knisja. U dak għallu, all right. U daw kienu magħrufa bħala żewġ aħwa ħżiena fir-raħal. U kulħadd kien jaf kemm kienu ħżiena. U meta maran fuq il-Ministru u qallu isma' qallu inti tagħmilli funeral għal ħija għax ħija xtaqt li għamillu funeral hawn. Qallu jiena l-ħukk ma nafux. Qallu ma qasna f'xejn fuq fil-ħajja spiritwali tiegħu. Qallu ħanejlek, qallu għandi 10,000 euro, inti dik tajjeb biżejjed għali? Qallu warrajt, qallu ħalli fidi, għajja nagħmlu l-funeral. U dal-pasti, biex ovvjament ma jmurx kontra l-Iskrittura u kontra Alla, għal nafx nagħmel. Wasal fil-jum tal-funeral, u biex ovvjament ma jawwiġġiex l-Iskrittura, waqt li beda jitkellem fuq dan ir-raġel, u rrid jgħid xi ħaġa, qal eżis ħuti, illum qed niltaqgħu hawnhekk biex aħna ngħidu l-aħħar tislima lil dan ir-raġel. U nixtieq ngħidilkom li dan kien vera raġel tajjeb. Speċjalment meta tikkomparah ma' ħuh. U ma gidibx u ma wwiċċ l-Iskrittura. Amen? Alleluja. Dak kien raġel jaref. Amen. Imma l-bniedem li jaħseb li hu għaref, Alla jsejjaħlu iblaħ. Fil-ktib tal-Proverbi 14 vers 9. Fil-ktib fil-Bibja Trinitarian Bible, tgħidlek bil-Malti xi kultant ieħor ma tantx tiftihem l-istess, tgħidlek hekk ara. Il-boloħ jitmejlu jew jiżżuffjettaw bid-dnub. Imma fost il-ġusti hemm irida tajba. Il-boloħ ġilint qajtu ma daw tip ta' boloħ. Ħajja issa nasal l-aħħar tal-messaġġ. Ħajja poġġuta tiġri man-nisa, mal-irġiel, fid-droga, f'kwalinkwa dnub ieħor, sokor. U meta tiġi tgħidilhom jew issemmilhom illi dak li qed jagħmlu huwa l-ħażin, anke saħan sitra eża saħwa illum il-ġurnata għandna nies li jinfluwenzaw il-pajjiżna li dak li Alla jsejjaħlu dnub jiżżuffjettaw bih. Dak li Alla jabborri jiżżuffjettaw bih. U jgħidulek huwejja xi dnub. Per eżempju, aħwa, il-morning after pill mhux dejjem jaħduha the next morning. U dak ifisser ġie l-abort. Ġieli qedtilkom di morning after pill fisser li inti qed nassumu li tnejn għamlu stess flaġija u sakemm għamu kieku għamen di ħadet il-morning after pill biex dak il-baby jiġi mormi. Imma, jekk ħadet ġimgħa wara l-morning after pill, jekk ħadet xahar wara, tilt tarbija. U di qiegħda liġi f'pajjiżna. U daw l-affarijiet ġraw.
anzi, jiġru kuljum. Allora meta xi ħadd jgħidlek, meta inti tmur tgħidlu xi ħadd il-morning after pill hija abortiva, jitqu bik, mhumiex jafu, mhumiex jindunaw li qed ipoġġilhom infushom fit-triq tat-telsin tal-telfin u fit-triq tal-boloħ. Fil-ktib tal-Proverbi kapitlu 15 vers 5, ftakru l-arba li għaddew tkellimni wkoll fuq il-missirijiet spiritwali u fil-skrittura fil-ktib ta' Efesin 6 vers 1 tgħidlek issimgħu mill-ġenituri tagħkom fil-mulejn. Fil-ktib tal-Proverbi kapitlu 15 vers 5 tgħidlek l-iblaħ jistmel it-talim missieru. Bila qalu min jaf jilqa' it-twiddib. Għaliex? Għax bħal ma l-mulej iwiddab li min uħob, hekk il-missier iwiddab li l-ulidu. Fil-Proverbi kapitlu 7 vers 22 u kapitlu 9 vers 13 tgħidlek dal-kliem li min imur jiġri mal-prostituti sew dawk tal-flus u sew dawk li ma bxejn. Jon kella dik li titlaq minn dara biex tfittex ir-raġel ieħor, Alla jsejħilhom boloħ. Issa ħani dikom aħma, il-maġġoranza tan-nies jafu li d-adulteru huwa dnub, jafu l-maġġoranza tan-nies anke ma jmorrux knisja li tmur mal-prostituti hija xi ħaġa ħażina, però l-bniedem iblaħ dejjem jiġġustifika id-dnub. Però issa ħani xi ħaġa issa spiritwali. Millat xiġri spiritualment meta inti tikkommetti adulteru u tmur tiġri ma' nisa u ma' raġil sew tħallasom u sew jekk huma bġej. Inti iġġib l-infern miegħek. Jiġifieri letteralment issa inti attaċċjajt lilek innifsek ma' spirti mniġsa. Letteralment attaċċjajt lilek innifsek ma' spirti mniġsa. Mux iblaħ u blaħ u iblaħ titkun biex tamma dawk l-affarijiet. Fil-ktib tal-Proverbi kapitlu 1 vers 7 skrittura li ħafna minna nafuha bl-amen. Tgħidlek li min u iblaħ jistmell l-erf talla. L-erf talla. Imma il-biża talla huwa l-biża il-bidu tal-erf talla. X'tajdinna it-talim ta' Ġesu? X'għidilna l-mulej fuq il-boloħ? F'Mattew kapitlu 25 marru hemm. Mattew 25. Isimgħu issa hawnhekk għal dawk li intom qed tisimgħu u tissejħu Kristjani, moħħkom hawn. Ġesu jitkellem fuq din il-parabola ta' l-10 xebbi li bl-Ingliż jgħidlek the 5 wise and the 5 foolish. Min huma l-boloħ? Dawk li kienu jafu li qegħdin fil-viċinanza tal-miġġja tal-mulej u ma preparawx ruħhom imbagħad is-salna ta' smewwit ixebħuha ma' xar xebbiet li ħarġu bil-msiebaħ tagħhom biex jilqgħu l-arus. 5 minnhom kienu bolloħ u 5 qlin. Dak tfisser nofs il-Knisja ibbażat fuq din l-Iskrittura. Kemm il-Knisja qed jippreparaw ruħhom? Ġieli qed għal dawk li intom ġodda hawnhekk illejla jew hemm barra hemm f'parantesi knisji kbar minn hawn. F'ribeljoni, f'nuqqas ta' maħfra, ma jridux jafu, mhumiex kapaċi jissottomettu,
mhumiex kapaċi jobdu, iġibu kull skuża tad-dinja li hija tal-infern u Alla jgħidlek jablaħ. X'inti tagħmel bħajtek? Jabbela, x'inti tagħmel bħajtek? Inti taf li xi darba ħajkoġorruk ġo kaxxa. Biex imbagħad xorta jridu daħluk ġo knisja, darba imma ġo kaxxa. Imma meta kont ħaj ma rridx tidħol. Immissa mejjed trid tidħol jagħmlulek service. Issa mhux service, issa bis-service xorta mejjed tibqa'. Kemm hemm Kristjani hemm barra li Alla tgħidilhom jabboloħ, m'intomx taraw iż-żminijiet madwarkom, m'intomx tippreparaw ruħkom, m'intomx timtlew biż-żejt tal-Ispiritu Santu. Għax la jiġi dik il-ġurnata u l-bib jingħalaq f'wiċċek, tista' ġġib iż-żejt kollu tas-Saudi Arabia. Dawk huma hekk imsejħa li naf li qabel tilfes il-kallidi Kristjani boloħ. Li by the way, bażat fuq din iskrittura, xorta mhux salvati. Min huma l-boloħ l-oħra? Skont Ġesu, Mattew 7. Għal daw kollha li intom qegħdin hemm barra u taraw dawn il-video. U ħafna minnkom tgħidu li kemm nixtieq niġi, iqaf xtieq u iġi. Jekk mhux ħadd iġi hawn, iġi x'imkien ieħor. Fejn tisma' l-kelma u tixxierek u trabbi l-frott. Alleluja. Mattew 7, vers 26. X'jgħid Ġesu? Għalhekk kull min jisma' dan klimi, vers 24, u jagħmel li qed ngħid jien isir jiġbaħ il-bniedem aqli li bena daru fuq il-blat. Niżret ix-xita ġew il-widien qamu l-wiefen u ħabtu fuq dik id-dar. Iżda ma ġarfitx għax kellha s-sisin tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan il-kliem u ma jagħmilx li qed ngħid jien isir jiġbaħ lill-bniedem iblaħ li bena daru fuq ramel. Kemm hawn minnkom li intom jew idnaw, jew intom qed taraw mill-YouTube jew Facebook jew televiżjoni li ħadd tiffulfiljaw ħadd twettqu din l-iskrittura f'ħajtek. Il-kelma tismagħha u xorta taf li ma tridx tinbidel. Taf xi tisser dik? Jgħid xejn Kristu għala bibek. U taf xejlek Ġesu iblaħ. Għax mhux qed tibni ħajtek fuq kliemi. Toħodix miegħi murħuda ma' Ġesu. Jekk ibiddel femtu ejjejdli. Luqa 12. Glorja lil Ġesu. Luqa 12. Vers 20. Dan kien raġalani. U wis probably raġalami wkoll. Infatti ħafna onjin mingħajr Kristu omjin. Ma tgħidx omjin propja, tgħid omja. Imma dak kien raġalani, raġel sinjur, u li tkun sinjur bis-sewwa ma fiha xejn ħażin. Għal min jifhem il-patt li aħna għandna fi Kristu permezz ta' Abraham, tkun taf xi jfisser. Imma apparti minn hekk, imma li inti tagħmel ir-rikkezzi tiegħek, l-għana tiegħek, is-sigurtà tiegħek, il-konfidenza tiegħek, inti iblaħ. Għax ir-rikkezzi tiegħek taf għal tħallihom għal ta' waraj.
Mela uża r-rikkezzi bħal ma dejflek fi-skrittura. Uża r-rikkezzi tiegħek. Għal-ġid. Assaltna. Mhux qed ngħidlek jekk ikollok tixtieq xi ħaġa tixtriha ma tixtrihiex, imma fittex l-ewwel is-saltna. Amen. Dak huwa l-ewwel frott li tagħti l-ewwel minn ġidek lis-saltna. Glorja l-Mulej. Allura minn għandu ħajtu. Naf Kristjani, naf nies li kienu ġewaw, naf nies li anka tagħmdu, naf nies li fiqu, naf nies li anka żewġu. Imma nafx kif jiġu jiżżewġu daqshekk jisparixxu. Alla ma jridx jiġi biss fit-tiġ tiegħek ta'. Alla jrid jiġi fiż-żwieġ tiegħek. Kemm hawn minnhom daw il-Kristjani, tgħidli jiena nħobbu l-Mulej, ngħidlek kemm tħobbu l-Mulej. Intom li don Facebook YouTube. Tkun taf jekk intix materjalista jew le u taqa' fil-kategorija ta' iblaħ jew bela. Ara kif ħad tkun taf jekk intix bela jew iblaħ. X'tagħti priorità f'ħajtek l-ewwel qabel kollox? Ix-xogħol, il-promotion, kemm ħadd daħħal iktar flus fil-but? Qed ngħidlek priorità mhux ma jimportak xejn. Jiġifieri bħala l-ewwel qabel kollox. Jew il-Kristu li twettaq il-missjoni talla f'ħajtek li tpoġġi idejk u taħdem fil-għalqa tal-Mulej. Jew inti wieħed minn dawk li dejjem tgħid għax dejjem ninqabad xogħol. Tidinduna li l-Mart qatt ma tgħidlu ħi, ma tistax għax xogħol. Il-Mart ikollok tmil mela l-Kristu li jtik il-fejqan ma tmillux. Mela jekk inti fejn jiġi għax-xogħol għall-hobby dejjem issib way kif twettqu, imma Alla le dejjem l-iskużi, int materjalist. Dak jigwidalek ħajtek mhux Kristu. Materjalist. U Kristu jsejħlek iblaħ. Romani kapitlu 1. Mela, qed naraw li hemm żewġ tipi ta' boloħ. Romani 1. I love this scripture. Ħanibda naqra minn vers 21. Isimgħuha. Tgħidlek, imma qatt li lill-Alla għarfuh. Mela, daw għarfuh. U ma la tawh ġieħ ta' Alla li hu. U lanqas raddewlu ħajr, għal kontrarju moħħhom intilef fil-bluwa. Moħħhom intilef. Ġili għalkom xi ħadd jilkom brainwashed. Tħabbix rasek għax dak huwa kompliment li ġej minn nies li huma brain dead. Moħħhom intilef. Moħħhom intilef. Brain dead. Tilfu moħħhom. Tilfu moħħhom. Halleluja. U qalbhom bladen id-dalmet. Waqt li jridu jagħmluha ta' orrif blieħu. U l-bidla u bidlu l-glorja ta' dak li Alla li ma jintemx ma' sura, ma' xbijat, ma' statwi u xbija tal-bniedem li jintem. Mela mhux bijat tal-annimali biss, anka xbijat tal-bnedmin, xbijat ta' raġel u ta' mara, un bad nsejħula qaddisa jew qaddus, jew il-patrun jew il-patruna, tal-asafar, tal-bejjem, berba, saqaj, tasriq, għalhekk kaller ħilhom għal ġibdiet ħżiena ta' qalbhom biex nidsu u waqqgħu fil-għajb lil ġisimhom stess bejniethom. Il-verità Alla bidluha ma' gidba. Il-verità Alla fejna? Il-Bibja hija l-verità Alla. Xejn Alla hija l-verità Alla. U taw il-ġieħ u l-qima tagħhom lil ħlejjaq flok ma tawhom lil ħalliq li jkun imbierek għal dejjem amen. U għalhekk Alla telaqhom għal ġibdiet bla ġieħ
Lil-nisa tagħhom bidlu l-użu naturali fl-użu kontra l-natura, ekku koll irġiel ħallew l-użu naturali tal-mara u xeru bil-passjoni għal xulxin. Irġiel marġiel biex jagħmlu ħwejjeġ bla ġieħ u biħlas ta' dan irċievu fihom infushom il-ħlas ta' ħaqhom ħtijietom. U fil-kontest li jtej, Alla xed jgħidaw? Minflok jagħmlu x'qal Alla, minflow taw ġieħ l-Alla bemilhom biħajthom. Taw ġieħ lilhom. X'ngħid hi, x'jidhirli hi, u kantaw id-diska I did it my way. That's right. Kabiex aħwa. U ta' qabdu triq ta' telfin. Bla moħħom mitluf til-fuq. Fil-ktib tal-Proverbi tajdlek l-istess ħaġa kapitlu u fil-ktib tas-Salmi 92 vers 6 u 7. Ismaw għali, anka fil-ktib ta' Ġeremija, ħanaqraħħomkom mal-arda għa. Saw jisimawni għu għarawa maja. 92, Salmi 92. Salmi 92. Dan xi ħaġa li fost la madwarna sfortunatament huma komuni. Psalm 92 verse 6. Kemm huma kbar mulej l-emejjel tiegħek? Kemm huma għolja ħsibietek? Il-bniedem bla moħħ ma jarafhomx. U l-ibla ma jifhimhomx. Imqar jekk iħaddru bħal ħaxix il-ħżina u jwardu daw kollha li jagħmlu l-ħażen. Sa naqralkom fi ktib ta' Eżajja, morru hemm, Eżajja 44. Isaiah 44. Għax believe it or not, ara kemm titkellem l-iskrittura fuq l-iblaħ u s-sabbi li u lilek. Imma nippreferi hekk. Verse 8 tgħidlek. La tibżax, la tinkwetax. Ma ħabbartlekx u ma rraftlekx minn qabel intom ix-xida tiegħi, hemm x'jalla ieħor ajri. Jew xi blata oħra ħliefi li fuqha hija mibnija l-Knisja tiegħi. Għax jekk hemm qed jgħid Alla jien ma nafx biha. Dawk li jaħdmu l-idoli kollha awċ. Bla moħħ. Bla moħħ xi sejjaħ bl-Ingliż? Brain dead. Feel privileged when they call you brain washed. We've been washed by the blood of Jesus. Hallelujah. Dawk li jaħdmu l-idoli kollha bla moħħ. U x-xogħol għażiż għalihom aħseb wara minn qajjemhom u jagħtamilhom l-inċens. Bħalli kieku jxommu xi ħaġa. Anzi ma rawx xi statwa ta' atas. Alla li jista' kollox, mhux Gordon Jumanji, qed jgħidulhom bla moħħ, intom bla moħħ, inti right here. Hello, I'm here, u inti ma lewda. Hello? Anybody home? Minu li jsawwar l-Alla u jfassal ġbija ta' fondat li ma tiswal xejn, araw sħabu kollha jkollhom jistħu u n-nista s-sena huma bnedmin. Ħaj inġabru l-kollu jersqu l-qoddim, jistriħu, jistħu il-koll fl-imkien. Il-ħadid, jixħat il-ħadid fil-forġa, jagħtih sura bil-martell u jirfinaħ bil-qawwiet ta' drijaw, jieħdu l-ġuħ, tonsu s-saħħa u jekk ma jixrobx il-ma jħossu mifni. Insomma, anyway, pratikament Alla jiddeskrivi dawk li jagħmlu l-idoli u jqimuhom u għalejdulhom boloħ. Fil-ktib ta' Ġeremija, kapitlu 10, ovvjament, hopefully il-Kristjani ma jagħmluhomx dawn l-affarijiet. Immod attent li ma jmux kun l-idola tiegħek ikun jinnaf xi karozza, jista' jkun dar, jista' jkun hobby.
Li kollok daw kollha ma fihom xejn ħażin. Basta daw kollha m'għandhom xejn lek. Xi kultant ħanejlkom aħwa isimgħuni. Ġieli kollok xi ħaġa għażiża u titkissillek jew tinħaraqlek u jiddispjaċik. M'għandux għalfejn jiddispjaċik ħafna, na? Isma' inħobb affarijiet jien, ġifieri hemm affarijiet inħobb. Imma ġi kultant għaddi li d-idea f'moħħi tgħid li kieku din kissilli jew tgħaddi x'nagħmel? Għax jekk jiena nagħmel A fuqha kbira, qabli jiddispjaċik xi ftit. Imma jekk tagħmel A kbira ġifieri kellek ħakma kbira. Għax it's just a thing. Anke tkun karozza, anke ixini dajsa, anke tkun xi figurin jew xi vażun sabiħ. It's just a thing. Tajjeb li tħoss affarijiet u jkollok xi ħaġa li ġemma ma fiha xejn ħażin. Imma if it breaks, how do you react? Kif tirreġixxi? Għax jekk tagħmel plejtu kbir, naħseb l-Alla tiegħek għadu kif inqasam. Għadu kif iġġarraf, jew inħaraq, jew sar. Naħseb kellu bżonn jinħaraq. It's challenging, I understand. Imma it helps you get refocused. Sena fid, jiena wara kollox ħajti fuq xiex tiddependi. Biss. Bih biss ma nistax ngħix. Pija kollox fil-ħajja nista' ngħix mingħajrha. Mingħajr karozza ngħix. Mingħajr dar ngħix. Fejn toqgħod? Mmur f'dar oħra. Niġi għandek. Kemm minnkom iżammuni? Oh, halleluja, ma għandi moħħi misrif, praise the Lord. Attaraw saraħtu li rasi. Praise God. Amen. It is nice to have things, but be careful that those things don't steal your joy. Don't steal the joy of your salvation. Dawk it-things l-affarijiet ma jsirqulekx l-affarijiet il-ferħ tas-salvazzjoni tiegħek. Amen. Alleluja. Fiktib Ġeremija 10 minn vers 1 nibda naqra. Amen. Isma' u dar Iżrael il-kelma ngħidilkom il-mulej dan jgħid il-mulej. Drawit il-ġnus la titgħalmuhomx u la tibżawx mis-sinjal ta' smewiet. Il-ġnus jitbeżżaw minnhom għax ir-reliġjon tal-poplu hija fruwa. Da maqtuha minn ġol bosk, xogħol idejn li mallem bl-iskalpell, iżejjina bid-deb u l-fidda, iwaħlula l-imsimen u l-martell, jagħmlula ċrieked u l-ġiżrajjen biex ma titħarrekx. Jagħmlula l-fjuri u ma xxomx. Jagħmlula x-xema u ma tibżax bid-dlam. Dan Alla tgħidlek li tagħmlu inti, Alla tgħidilek di, mur aqra Ġeremija, mur aqra Eżajja. I'm sorry. Iblaħ. Apparti li by the way, fil-ktib ta' sew l-ewwel Korintin kapitlu 10. Vers 19 u 20. Apokalissi kapitlu 8, vers 19. Għandek Apokalissi kapitlu 20, vers 6. Għandek Ġeremija 32, vers 15-17. Jgħidlek min jagħmel daw qed iqim lid-demoni. Ma li blaħ doppju issa. Mbagħad inti għax ġismi kullu bkien jeġani. Il-bieraħ tkellimt ma' xi ħadd. Insomma, nitkellem ma' ruxmata nies kuljum. Ma xi ħadd partikolari evangelizzajnilhom anke ġew hawnhekk darbtej u il-mulej misshom u persuna mill-familja kellha tgħaddi minn xi trattament u rajna l-iskrittura tulhom biex jaraw videos fuq YouTube biex jissaħħu ħalli jkollhom il-kelma d-dejja jintlew bil-kelma. U kif ċempildilhom, ara veru x-xitan kattif jiġi jisraq il-kelma tal-Alla. L-ewwel ħaġa ma għaqid il-persuna għax ħanejdlek, għart li jiena ma nitlifx dik it-talba li ngħid 50 darba kuljum ngħidha mar-radio. Qedlu tajqetela tenk kollox fimt li għedlek. Inti mhux tfiq trid
ħanedikom aħwa. Il-kelma iblaħ tfisser stupidu. Taf x'inhi l-epitomija tal-istupidaġni? Li tagħmel l-istess ħaġa u terġa' tagħmel l-istess ħaġa u terġa' tagħmel l-istess ħaġa u tippretendi bidla. Dik int tkun qed tgħix l-epitomija tal-istupidaġni. If you want to see a difference, change what you're doing, because what you're doing is not working. Hello? Xi wħud kellhom bżonn imorru 7 snin università biex jifhmu dik, iżda. Jekk tittara differenza, jekk dak li lek tagħmel u tgħadda sfih, mhux qed iġiblek l-ebda salvazzjoni, l-ebda fejqan, l-ebda ħeżin, u għadek it-tablu minn tixtinduna. Jew bħalma tgħid l-iskrittura, letteralment moħħhom iddallam. U ġie hijacked, brain dead. Boloħ. Enjoy April, it's your month. Hallelujah. Vers 6. ħatmu bħalek mulejn kbir u kbir ismek f'qawwitu. Min ma jibżax minnek sultan tal-ġnus, hekk jisħoqlok, għax fost l-orrif kollha tal-ġnus, f'salt nietom kollha, ma hemm ħadd bħalek. Nisboluħu bla moħħ tal-infiraħ biċċa ewda dak li jagħmlu madwarna jum wara jum. Għax hekk imdorri, għax in-nanna għamlet hekk, it-sija tagħmel hekk, jien nagħmel hekk. Boloħ. Alla tjgħidlek. Boloħ. Boloħ u kontabli. Mattew 7 iblaħ il-bniedem li sema l-kelma. U xorta baqa jaddas fil-ħama. Min flok bela għal din hija l-kelma tal-mulej, ħammur nibni ħajti fuqha. Mela minu l-għaref, paste? Għajdilkom. Minu l-għaref? Once li int il-bniedem jasal fit minn ħajtu u inti tkun għext ħajtek, kif ħatmut? Iblaħ jew għaref. Kif il-bniedem għandu jkun għaref? Morru fil-ktib tas-Salmi, insomma, 19 vers 7 tgħid ismaħħa. Il-liġi tal-mulej hija perfetta. Il-kelma tal-la hija perfetta. U taħji ir-ruħ. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tagħmel lil dawk boloħ tagħmilhom orrif. Lil boloħ tagħmilhom orrif. Il-kelma tal-la tagħmlek għaref. F'Mattew rajnija kapitlu 7. Il-bniedem li jisma' l-kelma tiegħi u jibni ħajtu fuqha jissejjaħ għaref. Minu l-bniedem għaref? Tiftakru fil-ktib ta' Mattew kapitlu 2 vers marru wara waħa. Mattew 2. Meta twilet Ġesu f'Betlehem tal-Udija fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew b'Ġerusalemm jistaqsu. Issa dawk il-kelma maġi huma ġifieri nies orrif. Daw ġew minn distanza l-bogħod ħafna. Min jaf kemm iffaċċjaw mal-temp, ġuħ, għaġ, periklu ta' annimali slavaġ. Xemx tiżreġ. Imma il-Bibja tgħidlek daw in-nies orrif f'daw ifittxu il-Ġesu Kristu. Bl-Ingliż nippreferi ngħid wise men still seek Jesus. Are you wise? Or are you a fool?
inti għaref jew blaħ. Għax l-għarrif ma jfittxux la religjon, la l-Jewda, statwi u l-idoli. La religjon folots li xorta jżommok makkas. La il-rebellioni, la l-odju, jfittxu l-verità. U l-verità huwa it-triq u l-ħajja. Jismu Ġesu u jtik il-ħajja ta' dejjem. Halleluja. Halleluja. Jekk inti tibni ħajtek fuq Ġesu, inti Alla jsejjaħlek issa għaref. Id-denja tibda sejjaħlek ibla. Imma l-issa jsejjaħlek għaref. Ħan nispiċċa b'din l-iskrittura, l-ewwel Korintin 1. L-ewwel Korintin 1. Din l-iskrittura forsi għal ħafna minnkom tgħidli pastor din il-messaġġ forsi ħawf li enitek biex jekk inti qed tagħmel għażliet tal-boloħ tieqaf u tibda tagħmel għażliet ta' wieħed għaref fi Kristu. Ma messaġġ forsi li inti għandek bżonn ukoll tixxerjaħ ma' xi ħadd li taf. Għax hemm jien żgur li intkom tafu ħafna nies li l-Kristu għadhom m'għandhomx fil-ħajja tagħhom. Vers 26. Araw x'intom l-aħwa li Alla sejħilkom, għax mhumiex ħafna foskom li huma qorrif skont il-qis tad-dinja, mhumiex ħafna li setana, mhumiex ħafna nobli, imma Alla għażel in-nies boloħ għad-dinja biex iħawwat lill-qorrif, jew skont Rumani 1 dawk li jaħsbu li huma qorrif. Għażel id-dajfa tad-dinja biex iħawwat lill-qawwija. Għażel il-nies mistmerra mid-dinja u n-nies li ma huma xejn biex iġib fix-xejn il dawk li huma xi ħaġa. Hekk ebda bniedem ma jkun jista' jiftaħar quddiem Alla minnu li intom tinsabu fi Kristu Ġesu li sar għalina l-erf minant Alla. Ġustizzja, dusija u l-fidwa biex bħalmu miktub. Min jiftaħar issa? ħaj jiftaħar fil-mulej. Alleluja. Grazie Ġesu. Li miblaħ tkun? Jew iblaħ fajnej id-dinja u jgħidlek għaref Alla. Jew iblaħ fajnej Alla u jgħidlek iblaħ fajnej Alla u iblaħ fajnej id-dinja. Għal-kemm id-dinja blet jgħidlek għaref. Għax hekk inti mintix ta' Kristu, qabel min jaf forsi kemm id-dinja ta' tik stima. Ħanejlhom aħwa, Ġesu jgħid kemm diffiċli l-bniedemani li jidħol fis-salta ta' smewi. Ngħidilkom għaliex, mhux imħabba l-flus, imħabba l-istima. Illum il-ġurnata u Malta ġi l-Papa tal-Knisja Rumana Kattolika. Taf mi mar jintaqam jew? Nista' stima. Mhux nista' Kristu. Mhux qed ngħidlek għall-kollha. X'm'għandix dubju li hemm minnhom forsi qalbhom well-meaning u jixtiequ l-mulej. Imma min mar jintaqam magħhom? Politikanti li għadhom kemm jiffirmaw għall-abort. Ejja nieħdu ritratt ejja nieħdu żbieħ. Għandu ritratt mal-Papa. Ara tidħolx il-ġenna bih. X'tip ta' pokrezija. Jien il-Papa. Papa ta' żewġ uliet naturali u papa ta' ruxmata uliet spiritwali. U l-mulej jbirek il-Papa tal-Knisja Kattolika Romana, jbirikom ukoll. Imma x'jiswa li inti tmur tippoppa sidrek
għax għandek stima, għax għandek titlu, għax int politikant, għax int fil-parlament, għax inti jinnaf xi ras kbira ta' xi bank jew ta' xi kumpanija. Mbagħad tistmellu lil Alla, tiżżufjetta bil-Kristjani, titħaq b'affarijiet tal-Alla affarijiet qaddisa. X'jiswa qudiem Alla? Alla nafx sejħlek? Iblaħ. Kemm int iblaħ. Ara x'ħajjiswa qudiem Alla dak kollu? X'ħajjiswa? Għajn u maħwa. Għaw xaħat il-lejla irrid ikun iblaħ għal-mulej. Alleluja! Għal-boloħ kolla li jintom boloħ fajnej Alla il-lejla għamel il-bidla. Ivvota Ġesu Kristu. Halleluja. U ejja nkunu fl-imkien għal Malta għal Ġesu. Halleluja. Għaw xaħat il-lejla jgħidli pastor, dal-messaġġ laqatni l-lejla, għaw xaħat dal-messaġġ laqatekom jessek. Halleluja. Forsi, number 1, ħanamel din istedina number 1. Jekk inti l-lejla tgħidli pastor jiena għadni fajni għall-ibla għax għadni ma twilix miġdid, għadni ma tajċ ħajti lill-Kristu. Mela jekk inti għadek ma tajċ ħajtek il-Kristu l-lejla, aqleb il-paġna. Għati ħajtek il-Ġesu, ħalli Alla jibda jseħlek għarfa. Pero jon kella inti tgħidli pastor jien Kristjan jew Kristjana, imma hemm affarijiet li inti semmejt li għadni iblaħ fihom. Għax id-dub għadu jaħkimni. Il-flus għadhom jaħkmuni. Mux li kollok il-flus, għax Alla mux li inti kollok, mux kontra li kollok il-flus, jek taħdem għal-jom u jibir, Gloria l-mulej għalla tfur, u tużom għas-saltina. Imma l-flus jaħkmuk. U tkun taf li l-minet jaħkmu n-nis, għax n-nis għax-xol jisibu ħin, għal-mulej ma jisibux ħin. Għala l-flus għed jaħkmu. Għax ħadd ma jmur għax-xogħol volontarjat għal-flus imorru. Halleluja. Jew inti tgħidli pastor il-lejla jiena rid nagħmel ċertu adjustments f'ħajti ħalli fajni Alla nkun wise. Dawk kollha li intom tixtiequ tagħtu ħajtkom il-Kristu għall-ewwel darba biex kun salvat, kun maħfur, imwieled mill-ġdid. Olli jdejk, hawn xi ħadd illum jixtieq tagħdek il-Kristu. Il-Ġesu olli jdejk, hawn xi ħadd illum għall-ewwel darba. Anyone here for the first time? Għal dak kollha li intom tgħidli pastor jiena għandi bżonn nagħmel ċertu adjustments fil-ħajja tiegħi biex jiena nkun għaref fajni Alla u xi ħadd olli jdejk. Halleluja. Grazzi mulej. Ħandolbu magħkom dak kollha li olejtu jdejkom. Intom li intom fuq il-Facebook. Jekk inti l-lejla tagħmel il-bidla, il-lejla taqleb ma' Ġesu. Ħalli Alla jibda jarak bħala għaref. Halleluja. Tittemmen li Ġesu Kristu għal ben tal-ħaj. Li Ġesu miet għalik fuq is-salib. Xerred demmu għalik fuq is-salib. Miet ma' t-tielet jum irxaxta u llum huwa ħaj jirrenja u jrid jiġi f'ħajtek, jaħfillek nubietek, jagħtik ħajja ġdida u jkollok il-ħajja ta' dejjem. U ma tibqax blaħ, tiġi għaref, għax kont tagħmel l-ikbar investiment f'ħajtek. Jekk dal-persuna jenti, ejdi talba warajja, ejdu di talba warajja, kintom xi ħadd minnkom hawnhekk għall-ewwel darba. Tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu għala għajnek u ejdi talba warajja, jgħidlu missier qadis. Jiena kont blaħ minn għajrek. Imma llum irrid nagħmel il-bidla. Irrid nitolbok Ġesu, aħfilli d-nubieti. Ejja f'ħajti, kun inti s-sit u s-salvatur tiegħi. Mulej Ġesu, salvani. Għatini l-grazzja biex minnhom il-qoddim nibda nimxi miegħek u inti tkun is-sit ta' ħajti. Millum il-qoddim mulej qaddis. Wara li smajt il-kelma tiegħek, irrid nibni ħajti fuq il-kelma qaddisa tiegħek biex ma nkunx bħal liblaħ, ma nkun bħal dak il-bniedem għaref li bena ħajtu u daru fuq il-kelma tiegħek il-blata ta' dejjem. Ġesu. Millum il-qoddim għajni nejx għalik bil-qawwa tal-kelma tiegħek u l-Ispiritu Santu nindem minn nubieti u niddikjarak minn fommi u minn qalbi Ġesu Kristu il-mulej tiegħi u s-salvatur tiegħi. Għal-glorja tiegħek Missier
Amen. Kint dik it-talba l-lum għal-ewwel darba vera minn qalbek, illum insalvat, imwieled minn ġdid, nubitek maħfura. Ismek miktub fi ktib tal-ħajja, issa titkompli tikber, titkompli tibni. Illum għandek il-pedament, l-ewwel pedament huwa Ġesu. Issa kompli ibni. Ibda qra l-Bibja. Ibdejja l-fellowship kull nar terba' u nar ta' fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd fil-10 u jitkellem mal-mulej fit-talb. Pija, narawkom il-messaġġ li miss, narawkom l-4 fis-7, narawkom il-ħadd fil-10 u s-sibtu kollha hawnhekk. Il-paċi magħkom, God bless you kollha.